Bħalissa tinġibdu żewġ produzzjonijiet f'pajjiżna u waħda minnhom qed tinħadem f'Għawdex. Iż-żewġ produzzjonijiet qegħdin iħallu aktar minn 3 miljun euro fl-ekonomija ta' Malta u min jipproduċi f'pajjiżna qed jingħata inċentiv cash rebate. Il-produzzjonijiet huma waħda ta' reality show fl-Iżvizzera u serje Ingliż. Il-produtturi ta' dawn iż-żewġ produzzjonijiet qegħdin jużaw numru ta' postijiet f'pajjiżna fejn fost dawn hemm villa f'Għawdex, Binġemma, il-Miżib u l-Bajja tar-Rivjera. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grek qal li b'kollox dawn il-produzzjonijiet se jħolqu madwar 100 opportunità ta' xogħol f'din l-industrija li qed tkompli tikber. Il-Kummissarju tal-Films spjega wkoll kif pajjiżna qiegħed jattira produzzjonijiet minn swieqi ġodda u bħala medja il-produzzjonijiet qed idumu mal-40 jum jinħadmu f'pajjiżna. Bħalissa għandna żewġ produzzjonijiet, waħda f'Għawdex u oħra f'Malta. Dan ifisser li qed nikkreaw aktar xogħol f'din l-industrija. Iridu noħolqu industrija sostenibbli fejn kulħadd igawdi minnha. Fi żjara fuq is-sett, il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo qal kif il-viżjoni tal-Gvern għall-industrija tal-films hija li Malta tibqa' tiġbed produzzjonijiet matul is-sena kollha u b'hekk tiġi megħluba l-istaġjonalità f'din l-industrija.